Id-Deputat Nazzjonalista u eks-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek huwa direttur ta' fond investigat mill-Aġenzija għal Pensjonijiet fl-Iżvezja. Liema investigazzjoni issa ddiet għand il-Pulizija u l-Awtoritajiet għas-Servizzi Finanzjarji fiż-żewġ pajjiżi. L-investigazzjoni hija dwar kif madwar 216 miljun euro ta' tfaddil mill-pensjonijiet setgħu għaddew ġo fond b'mod fraudulenti. Però mal-Malta Today li f'pajjiżna rrapportat l-istorja l-ħadd filgħodu, Tonio Fenek iddefenda l-pożizzjoni tiegħu u qal li l-awtoritajiet Żvediżi għandhom aġenda kontra Malta. Jirriżulta li tħassib u kif Consument Craft ibbażat f'Alicante, Spanja, ħeġġeġ lil klijenti Żvediżi biex jgħaddu it-tfaddil tagħhom minn fond privat għal Felkin Funds li tagħha Fenek huwa direttur. Minn Consument Craft persuni mhux ta' esperjenza kienu mħeġġa jgħaddu l-flus minn fond tal-ieħor permezz ta' tattiċi li qed ikunu deskritti bħala fraudolenti. Waħda mill-mistoqsijiet li qed iqumu hija jekk dan ix-xogħol sarx għal ċertu Emil Ingmanson li huwa reġistrat fuq diversi indirizzi f'Malta, għandu kumpaniji f'Malta, aġixxa fit-twaqqif ta' Felkin Funds u issa qed ifittex liċenzja biex jibda negozju ġdid bl-isem ta' Felkin Asset Management. U ċaħat l-akkużi li kienu li qabbat lil Consument Craft tagħmel it-telefonati biex il-klijenti jgħaddu l-flus għal Optimus u eventwalment Felkin Funds. Iżda l-Awtorità għal Pensjonijiet fl-Iżvezja qed tgħid li tfaddil ta' 20,000 klijent li għadda għal Felkin Funds għandhom valur iktar għoli minn kemm hu, filwaqt li l-valur veru ta' numru ta' investimenti ma jistax ikun magħruf. Tonio Fenek ċaħat l-akkużi u filwaqt li konferma li Consument Craft intużaw minn Felkin Funds qal li dan kien għal perjodu żgħir fl-2015 għaliex imbagħad twaqfu minħabba l-akkużi marbuta mal-mod kif kienu qed ibigħu il-prodott. Minħabba l-assoċjazzjoni ma' din il-kumpanija, Felkin Funds spiċċat ukoll sospiża. Tonio Fenek jgħid li ltaqa' mal-awtoritajiet Żvediżi u staqsa għalfejn is-sospensjoni ma tneħħitx. Fenek kellu wkoll kliem ta' difiża għal Dan Ingmanson li skont l-eks-Ministru Malti iffaċċja akkużi mhux ġusti mill-mezzi tax-xandir Żvediżi. Fil-programm Cold Facts fl-Iżvezja kien spjegat ukoll kif sar l-allegat fuq klijenti Żvediżi. Hawn eks-ħaddiem ta' din il-kumpanija għalek. Konna nofru biss Felkin Funds bħala għażla għaliex huma kienu qed iħallsuna. B'hekk anke jekk il-klijent kien ikun irid fond ieħor dan qatt ma kien se jiġri. Komplew jispjegaw kif kienu jitolbu l-klijenti id-dettalji biex jidħlu fis-sistemi u jitrasferixxu kollox malajr fil-Felkin Funds. B'dan il-mod qarrieqi anke kif semmew l-awtoritajiet Żvediżi kienu trasferiti il-miljuni fi ftit żmien.